dan il-mulej. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal-kelma tal-mulej il-lejla. Nħedġiġkom biex intkom tiftħu qalbkom beraħ u tixxenqu għal-kelma tal-mulej. Ħallu din il-kelma, tifdilkom qalbkom li għandha l-potenzjal li verament fil-veru sens tal-kelma tbidlilkom ir-rotta ta' ħajjitkom għall-aħjar. Ejna tolbu flimkien. Missi Qaddis ingrazzjawk ta' din l-opportunità li aħna nistgħu nirċievu l-kelma talla. Kellimna u trasformana Spiritu Santu huwa over inti u għamel li din il-kelma ma tħallina għattik tal-istess. Grazzi tal-revelazzjoni minn qalbna tolbuk f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 6 malajr. Illum ħankellimkom fuq il-mediċina ta' Alla. Ija ġifieri il-kelma talla hija għalina u għalik għal kull wieħed minna hija bħal mediċina. Fi Ġwanni 6 Ġesu kien għadu kif jitkellem mad-disċipli tiegħu ma' dawk kollha li kienu qed isegwuh. U kien hemm min ma femux minn dak li qal u xi wħud inklus anke skandalizzaw ruħhom. U ħafna bħal ġara ħafna drabi il-Farisej u l-Lud dak li Ġesu beda jgħid spiritwali bdew jifmuh naturali. Ġesu beda jitkellem mir-relm tal-ispirtu u bosta bdew jifmuh mir-relm tal-ġisem. U l-kelma, bħalma darba għamilt 5 lezzjonijiet fuq għadin, il-kelma ma tistax tifhimha bil-moħħ, ma tifhimha bl-ispirtu. U Alla mhux qed jippretendik li tifhimha waħdek. Alla jtik l-abilità biex tifhimha bl-ispirtu, għax jtik l-Ispirtu Santu tiegħu biex tifhimha. Kull ma jrid minn għandek hija inti qalb miftuħa. Meta ġara hekk wara li Ġesu kellimhom, u bosta kienu ħajabbandonaw il-Ġesu, Ġesu rrid ifehmhom u ħajjgħid hawnhekk ara vers 63. Huwa l-Ispirtu li jagħti l-ħajja. Huwa l-Ispirtu li jagħti l-ħajja. Mela Ġesu qed jgħid li l-Ispirtu għalli ma Spirtu għall-Ispirtu Santu huwa li jagħti l-ħajja. Jagħti l-ħajja, se dik il-ħajja tista' tgħid ħajja spiritwali, però wkoll ħajja fil-ġisem. Għax kull ma jaffettwa l-ġismek jibda l-ewwel mir-relm spiritwali. Jiġifieri, ejja ngħidu għal fejqan ħa minn Mart. Kemm minnkom fiqtu fiżikament, xi darba fiqtu fiżikament? Ejja nagħmlu mod fiqtu minnu ġieħ ta' ras. Darek juġak, xi virus, forsi kellek xi tumur, jew felula, jew xi ħaġa. Ħadd minnkom ma rajtu xi id fiżika ħierġa mill-sħab. Hawnhekk l-oħt hawnhekk dik fiqet minn għajnejha kienet tuża nuċċali omora kollu u llum il-mulej fejqa m'għandi bżonn nuċċali. Ma ratx il-ħadd xi ħadd xi id u jirreplejsjala żewġ għajnej ma radhomx. Dak li beda fl-ispirtu immanifesta fil-ġisem. Mela kull ma jimmanifesta fil-ġisem jibda l-ewwel fl-ispirtu. Kull ma jimmanifesta fl-erja naturali jibda l-ewwel mill-erja spiritwali. Kull ma jimmanifesta fir-relm li jiena u inti nistgħu narawh u missuh, jibda fir-relm fejn la nistgħu narawh u laqas nistgħu missuh. Amen? Hekk il-fidi taħdem. Mela l-fejqan tiegħek tiġa jeżisti. Il-barkit li Alla għandu għalik tiġa jeżistu. Il-ħelsin li jint għandek bżonn tiġa jeżisti.
Il-breakthrough li għandek bżonn diġà jeżisti. Ix-xogħol li għandek bżonn diġà jeżisti. Għadek ma rajtux, imma fis-saltna Dalla billi ma rajtux ma jfissirx ma jeżistix, simpli għadu ma nifestax qudiemek. Imma diġà jeżisti. Hemm lezzjoni oħra kont għamilt tnejn fuqhom fejn il-fidi tara l-għajnejn tal-fidi. Għax il-fidi tara dak li fil-ġisem ma najdirx. Per eżempju, għandikom eżempju ċar, kif il-fidi xi kultant taħdem. Per eżempju, meta jiena xi kultant nitlob fuq in-nies jew oħrajn u narawhom ifiqu, jien fir-realm spiritwali l-ewwel nkun rajthom mfejqa. Kif niddikjara l-kelma, kulħadd jgħid il-kelma. Fuqhom, dak li ma rajt fl-ispirtu jimmanifesta fil-ġisem. Qed tifhmuha? Issa, Ġesu jgħid verse 63, okay, li huwa l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa xejn, jew nkella mhux fuq affarijiet tal-ġisem jiena titkellem dak il-ħin hemmhekk qed jgħid Ġesu. Imma l-kliem li jiena qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Il-kliem li jiena qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Dik il-kelma ħajja hija l-kelma Zoe. Kulħadd jgħid Zoe. Li tfisser il-ħajja tal-Alla. Li hu kelli niddeskrivi x'tip ta' ħajja Alla għandu. Il-ħajja tal-Alla hija Zoe. Z, ovvjament bil-Grik Z-O-E. Zoe. Għaw min jgħidilha Zoe, għaw min jgħidilha Zoe. Imma dik tfisser il-ħajja tal-Alla. Mela klim Alla, klim Kristu, huwa spiritu u fih hemm il-ħajja tal-Alla. Amen? Alleluja. Mela l-klim li aħna nisimgħu minn Ġesu, il-kelma tal-Alla miktuba, meta inti taqra dil-kelma u speċjalment taqraħħa, taqra tajjat mhux twerża ġifieri issemma l-ġerien, tajjat li tisma' lilek innifsek, jew inkella tpoġġi l-kelma tal-Alla fuq fommok, imma tibda l-ewwel f'qalbek. Il-fidi dejjem għandha żewġ postijiet. Il-fidi qatt ma post wieħed. Il-fidi dejjem f'qalbek u fommok. Kulħadd jgħidha il-fidi hija f'qalbi u fommi. M'hemmx fidi biss fil-fomm, x'inkella jiġi pappagalizmu. U laqqas hemm fidi biss fil-qalb għax inkella m'hemmx qawwa rilisjata. Meta, pereżempju, l-aħwa li jmorru jevanġelizzaw. L-aħwa li rajna l-videos, morru jevanġelizzaw. X'qed narawhom, ixandru l-kelma, jitolbu jiddikjaraw u l-fejqan iseħħ. Anka x-xjaten meta joħorġu, taf x'qed jobdu? Il-kelma. Mek jena laqħal imma jagħmlu xejn, tajjeb hawn. Ara kemm qawwija l-kelma. Il-Bibja tgħidlek fil-ktieb tal-kapitlu 11 minn vers 3 hija l-kelma kreattiva, Mhux jiġifieri ħadd ikkrea xi pjaneta oħra, imma ħadd ikkrea d-dinja tiegħek. Ħadd ikkrea d-dinja tiegħek. Il-Bibja tgħidlek fis-Salmi, by your word you framed the world. Għalqu għajnejkom issa stess. U għajd it-talba minn qalbek, imma sempliċi imma minn qalbek. Ejdlu mulej, nitolbok, tini revelazzjoni ta' del-kelma u trasformani. Għax del-kelma fija l-potenzjal li tbiddilli il-kumplament ta'
ħajti f'kull area. Ġesu, Ġesu interessat fija u fik f'kull area. L-Iskrittura tgħidlek fis-Salm 38 tgħidlek dak li jinteressa lilek jinteressah lilu. He is concerned about your concerns. Mux worry, Alla ma doesn't worry. Ġifieri Alla jikkonċernaru, Alla jinteressaru f'affarijiet li jinteressaw lilek. Mela il-klim tal-Alla kulħadd jgħidu huwa spiritu huwa ħajja. Amen. Morru fil-ktieb ta' Lut. Lut, kapitlu 4, vers 12. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Mela l-kelma ta' Alla hija spirituali. Hawn xi ħadd jista' jara l-kelma ta' Alla? Hawn xi ħadd jista' jara l-kelma ta' Alla? Bħalissa jiena qed nitkellem il-kelma ta' Alla, hawn xi ħadd qed jara xi kliem itir fil-arja? Qabdu għadi aħwa. Imma tbiddilkom ta'? Il-kelma bħalissa tbiddlek. M'intix tara imma ħatara. Kemm hawn minnkom taraw il-particles tal-arja? M'hemm qegħdin. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija taqta' iktar minn xabla żewġ tixfar. Żewġ ixfar. Hija tinfed sa tifred minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu. Aw ħadd ma jara. Ma mhux biss. Ukoll il-ġogi u l-mudullun aw tara. Għax qed tgħidlek li l-kelma tal-Alla taffettwa l-ġisem. Wow! Il-kelma tal-Alla taffettwa l-ġisem. Kulħadd jgħidha. Il-kelma tal-Alla taffettwa l-ġisem. Il-kelma tal-Alla taffettwa dan il-ġisem. Kulħadd jerġa' jgħidha. Il-kelma tal-Alla taffettwa dan il-ġisem. L-organi ġo dan il-ġisem. Il-vessili ġo dan il-ġisem. Il-vini ġo dan il-ġisem. Il-qalb, il-imsaren, il-mudullun ġo dan il-ġisem. Il-kelma tal-Alla għaddejja bħal elettriċità. Il-kelma tal-Alla taffettwa r-ruħ u l-ispirtu u l-Adam u l-laħam. Mela mhux spirituali biss. U wubat il-kelma u fejjaqu. Baċċa ħaġa spirituali u manifestat fiżikali. Issa, il-kelma tal-Alla meta hija l-kelma tal-Alla? Dejjem. Mela jekk Ġesu jgħid jien it-triq, il-ħajja u l-verità. U jiena ngħid Ġesu qal jien it-triq, il-ħajja u l-verità. Liem waħda minnhom hija iktar potenti? X'inhi di? Li ma hija l-iktar waħda potenti? Li hija l-iktar waħda verità? Jekk Ġesu qal jekk intom temnu fija, ikolkom il-ħajja ta' dejjem. U jekk jiena ngħid, skont qal Ġesu l-ewwel ġbanni pereżempju 5:11, kull min għandu liben għandu l-ħajja ta' dejjem. Lim waħda minnhom hija l-verità. Lim waħda minnhom hija potenti. Mela qabdu għad revelation because this is powerful. Il-kelma tal-Alla minn fom Alla.
u l-kelma Alla minn fommok għandhom l-istess qawwa. Ma ċabċabtux biżżejjeda? Kulħadd jgħidha. Il-kelma Alla għandha l-istess qawwa, għandha l-istess effett fuq fommi daqs kemm għandha l-istess qawwa u effett fuq fomm Alla nnifsu. Temmenni għal-kelma Alla? Bibja tgħidha li għal-kelma Alla. Ġesu jgħid li għal-kelma Alla. Ġesu hu l-kelma Alla. Mela l-kelma Alla hija qawwija, taqta, tinfed, tidħol. U tbiddel u titrasforma u tfejjaq. U tifred. Mir-ruħ, l-Ispirtu, il-ġogi u l-modullun u talbel il-ħsibiet u l-femiet tal-qalb. Romani 8. Ħansa sikom mistoqsija dis ma taġġitni fl-Ispirtu di tanti powerful li jiena mhux dejjem użajta biex nibbenefika minna jien stess. Darba ġelli kelli mistoqsija fl-Ispirtu tiegħi u l-Ispirtu l-għalmulej f'qalbi għalli dal-kliem. Kull kelma li Ġesu qal seħħet. Tkunu tafu għaliex? Għaliex? Għax ma qal xejn ħlief dak li qal Alla. Xejn. Xejn. Mhux qal it-tabib, jew x'qal Brussell, jew x'qal il-prim, jew il-kap, x'qal Alla. Mela jekk Ġesu għallimna biex nimitawh u kull ma qal seħħ għax Ġesu stess qal jien ma ngħid xejn ħlief dak li nisma' lil Alla l-Missier jgħid. U Ġesu għalilna l-istess riżultat li kelli jien jista' jkollkom intom. Jekk ma tgħidx taħseb int, x'taħseb in-nanna, x'taħseb it-tija, x'taħseb tal-grocer, x'jaħseb il-boyfriend, imma tajt biss minn fommok f'kull ċirkustanza dak li Alla biss jgħid f'kull ċirkustanza. Taf x'ħajkollok ir-riżultat ta' Alla. Kemm powerful di. This is too big for our peanut brain. Immaġina li kull ma tajt u kull ma titlob iseħħ. Jista' jsir. Jista' jsir. Ġesu għedek li jseħħ. Temmen? Kulħadd tgħid temmen. U tajt. Ġifieri temmen u tajt dak li temmen. Ma tistax tgħid jiena nemmen fil-fejqan, imma passer tafx qal it-tabib. Qed iġġib kontradizzjoni fik innifsek. Qed iġġennen l-organi ta' ġismek. Għax daqqa jisimgħu xejn Alla u daqqa qal dak it-tabib li ċaħad il-Alla li intemmen fih. U persuna l-Bibja tgħidlek ġabu kapitoli tal-bniedem tal-Alla ma jistax jitkellem minn żewġ ħluq. Ftakar, xtejt id-dinja u taħt is-saltna ta' dlamijiet. Xejt Alla u taħt is-salta ta' smewi.
Mela kif tiġġib is-salta ta' smewit fuq din id-dinja, tirrilisja biss xqal il-mulej. Irrilisja biss xqal il-mulej. Jekk inti toqgħod tgħid għax jiena n-nannu tiegħi kien hekk, u l-mami tiegħi kienet hekk, u l-papa tiegħi kien hekk. U nuk li toqgħod tgħidlu mbagħad imma mbagħad permezz tal-ġrieħi tiegħek infejjaq. U nuk li toqgħod tgħid issa jiena ħajgmu li kollox sewwa. Avolja n-nannu kien hekk ta'. You're double-minded. You're not sure in your own conviction. M'intix ċert mill-konvinzjoni tiegħek stess. Ma nistax jiena nitlob għal fejqan u nemmen għal fejqan u mbagħad noqgħod inħares lejn l-istorja ta' l-antenati. I have to look at the ancient of days, not how many days before me went. By the way, dan messaġġ għandkom bżonn tmorru terġgħu tisimgħu id-dar. Għax I'm giving you so much meat. Even the chef is having a problem. Because there's so much power in these words, tantam qawwa f'dil kelma, li qed intik l-equation fejn l-impossibbli jiġi radikat minn ħajtek. U tiqaf tfittex il-bniedem. U tiqaf tfittex twaħħal fil-raġel, u twaħħal fil-mara, u twaħħal fil-nanna, u twaħħal fil-boss, u twaħħal fil-gvern, u twaħħal fil-sistema. Tiqaf. Meta tibda tinduna x'qawwa u potenzjal Alla investa fik. Kemm qed tużaw? Romani 8, vers 2. Għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Mela hemm liġi li tissupera hija l-Ispirtu hija liġi tal-Ispirtu u tal-ħajja. Dik hija liema kelmija dik. Il-kelma ta' Kristu, il-kelma tal-Alla, il-kelma tal-patt. Vers 11. Għax jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem, jirreġuvena, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem jirreġuvena, jirrestawra, jislowja l-proċess tal-mewt, ikkisser il-qawwa u l-ħakma tal-mewt minn fuq ġisimkom. Ġifieri inti tgħid li aħna ma metuqat. Eżatt. Qed ngħidlek li inti tista' ma tmutqat jekk trid. Issa żgur qed tippridka ħmerijiet. Inti min qallek li l-Kristjan imut? Kristjan ma jmutx. Kristjan iwettaq il-pjan tal-Alla u jaħsek u jmur id-dar. Issa l-professur jgħid kellu hard failure. Let's go, jista' jgħid li everything failed, not just the heart. Mhux ovvja jekk l-Ispirtu joħroġ minn ġo fik. Kollox jiffejlja, mhux qalbek biss. Il-pjan tal-Alla għall-Kristjan tal-Alla, mhux għall-Kristjan tal-Knisja, jew ta' Ruma, jew ta' Kostantinopli, jew tal-Amerika, għall-Kristjan li jimxi u jimta lill-Kristu. Il-pjan tiegħu Alla taf x'inhu il-pjan tiegħu għalik? Li inti tgħix għall-Kristu. Tgħix bħal Kristu, tgħix fi Kristu, u dak li huwa ta' Kristu jkun tiegħek 100%. U mbagħad wara tkun wettaqt il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Alla jgħidlek isma' dal-weekend ħanibgħat għalik, all right? Sejjaħ illu li dak sejjer il-familja dilhom li sejjer. Anzi, dak il-pjan għal-Kristjan. Allura mhux xorta titmut passer. Le. Fit-Testament ġdid, mur aqra. Il-Kristjan ma jmutx. Il-Kristjan ġismu biss, iħalli ġismu warajh biss. Għax il-Kristjan mhux il-ġisem.
Kristjan il-ġisem huwa biss fejn temporanjament jopera fuq l-art. Once li twettaqt il-pjan tal-Alla fuq din l-art, mbagħad il-ġisem ma nibżonnu iktar tmur fiż-żema, fil-ġenna. Ma dak li inti tkun għext għalih minn hawn. Halleluja. Amen. Għalhekk qed ngħidilkom ħajkolkom bżonn tirġgħu tisimgħu dan messaġġ. Anke jien ħajkollna nerġa' bżonn nisimgħu. Għax din hija sejħa għalik u għalija. Amen. U bħalma ġili għattilkom il-fidi ma jfissirx li jkollkom il-ħajja faċli. Il-fidi tfisser li tamilkom il-ħajja dak kullu jidher impossibbli tamlu possibbli. Amen. Morru fil-ktib tar-Romani 8, vers issa 10. Kapitlu 10 u vers 8 bil-kontra. Imma xi tgħid l-Iskrittura. Mela meta xi ħadd ikellimkom, għajdlu plujs orini xtajt l-Iskrittura għax nħobbok, ma importanix taħseb int. Nħobbok u nirrispettak bħala il-ġar, jew il-ġara, jew dak li ġar kollox, ma dabe. Imma x'taħseb int meta jiġu affarijiet tal-Kristu ma jimportanix, I'm sorry. Xej personali għalik, imma rrid inkun naf xtejt l-Iskrittura. Amen? Mela jekk l-apostli wkoll ma qalhomx għamlu lilna x'aħna konna ma' Ġesu. L-apostli qalulhom xtejt l-Iskrittura. Il-kelma qiegħda ħdejk. Fammok, kulħadd jgħid fammok. Mhux ommok ta' fammok. U f'qalbek. Kun jgħid f'ommok u f'qalbek, b'żewġ affarijiet, żewġ postijiet, f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru, x'inxandru aħna? Il-kelma tal-fidi. Mela l-apostli x'għandu l-kelma tal-fidi. Jekk kienet tajba l-apostli, għandha tkun tajba għalik. U jekk tikkritika u tippritika, tinduna kemm int ignorant. U ma tafx il-Bibja. U ma nalik tikkritika l-dawk tal-fidi, jew tal-kelma tal-fidi. Qed naqbdu xi ħaġa. Għaw xi ħadd qed jaqbad xi ħaġa. Il-ġodda qed jaqbdu xi ħaġa, iċ-channel dieħel. Mhux suppost jidħol bir-ros, illum il-lunena kollox HD. Amen, mela. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tistqar b'fommok x'tagħmel? Ara s-salvazzjoni fejn tiġi marbuta. B'fommok u f'qalbek. Ġesu l-mulej u temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Għax wieħed jemmem b'qalbu biex ikollu ġustizzja, ma jafx hemm, għandu bżonn ukoll jistqar b'xi ftehħ biex ikollu salvazzjoni. Amen? Mela l-fidi dejjem topra temmen u tistqar. X'tistqar? Temmen il-kelma tal-Alla, temmen l-Iskrittura, temmen xemm miktub, u l-mument li inti tpoġġiha f'qalbek u tħallija toħroġ, tiġi daqs li Alla daqs kieku Alla qed jgħidha. U jkollha l-istess riżultat li Alla bagħata għaliha biex tagħmel. Fl-ewwel Timotju, fl-ewwel Pietru, fl-ewwel Pietru simgħuha. Għal dawk li intom lawċin, il-Knisja tgħawdex isimgħuni sewwa. Għalikom din u għalikom kollha l-Knisja ta' Malta. Vers 2. L-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 2. Ma qbadtix fejn suppost taqbadha fl-ispirtu. Bħal trabi ta' twelid, kemm minnkom imwildin miġdid, għolidi. Imwildin miġdid. Mela kull minn imwieled miġdid, meta titweled miġdid inti tkun tarbija, jisek daqsik tarbija dak kif titweled miġdid. Hawnhekk dan huwa punt importanti jekk inti trid ma jibilakx l-għadu. Jerġa' biex ma jerġax jibilek lura l-għadu wara li inti tgħid inħobb il-Ġesu. Ma jfissirx għax inti ġejt il-fellowship issa rasek mistriħa, totali. Dawk huma parti mill-konċetti ta' prinċipji ta' salda biex kompli tikber. Ma once li inti twilit miġdid, salvajt tajt ħajtek il-Kristu, ma taqafx hemm dak huwa l-bidu. Dak huwa l-bidu. Issa ħatibda l-mixja mal-mulej. Amen.
U jekk inti ma tixtibqa taqla id-daqqiet left, right and center, ma tixtibqa oppressat taħt l-għadu, għax l-għadu xorta jipprova jiġi u joppressak, u dak li Kristu jkun għamel miegħek ix-xitan jipprova jiġi josraqulek bħal fejqan, bħal barkiet, bħal paċi, bħal imħabba, bħal xi ħaġa li tkun forsi irrikonċiljat ma' xi ħadd ta' xfaqqa waħda sibt il-Ġesu, jkun mument li jekk inti ma tkomplix tikber fuq il-kelma tal-ħajja u tal-ispirtu, ix-xitan faċilment jerġa' u jiddownloadja għalek dak kollu li tkun ġemilu irbaħt, jerġa' jħollu dak kollu lura. Araw xitan. Bħal trabi ta' twelid, ix-xen u għal-ħalib safi tal-kelma. Ix-xenna għal-ħalib safi tal-kelma. Kemma waħwa minn frozza fil-axija jiridu l-pastor juqot iċempilhom biex juqodu jitlob magħhom. Jew il-pastura, jew id-jakna, jew il-lider. Il-bniedem li jiekol u tallem jiekol il-kelma m'għandu bżonn il-guggu tal-pastor anymore. Jew tar-responsabbli, jew tad-djakni, jew tal-lider. Mela le ngħinu lil xulxin u dak tibqa' li ngħinu fil-xulxin għax aħna familja. Ma tistax inti issa f'daqqa waħda minn għalik għax inti sir Kristjan jew Kristjana tiddependi fuqi. Jekk inti tiddependi fuq inti mhux il-Kristu sibt lili. Naf li ingustus. Isma' David kien jgħid l-istess kliem, qed ngħid xtejt il-Bibja. Hekk kien jgħid David fis-Salmi 129. 129 or 139. Xi ħadd jiftakar. Jgħid kemm jien sabiħ mulej nirringrazzjak kemm għamiltni sabiħ. Taf li David kien jgħidha kien. Praise God, halleluja. Jekk inti taħseb li inti tikrah, mela ma toqgħodx seħħu għalik meta xi ħadd jgħidlek ikrah. Mhux inti stess tagħmel inti tikrah. Insabiħ la inti fi xbija tal-bulej. Amen. Issa forsi fajnejja jew fajn ħadd ieħor inti tikrah. Imma fajnejja l-mulej dejjem sabiħ. Amen. Grazie Gesù. Amen. Bħal trabi ta' twelid, ix-xen u għal-ħalib safi tal-kelma. Min irid jagħmilha di? Il-pastor għalik, il-lider għalik, id-diaknu għalik, min irid jagħmilha di? Li tixxenna għal-kelma, min irid jagħmilha? Int mela, wejki. Int trid tixxenna għal-kelma. Kull jum. Ħobżna ta' kuljum. Il-ħalib tar-ruħ. Il-ħalib tal-ispirtu biex b'dak il-kan ħalib, dak il-kelma, inti tista' tikber għas-salvazzjoni, ġifieri once li inti salvat issa hemm bżonn tikber. Timmatura, ma tibqax bin-nepi, xhur, snin wara, hemm bżonn timmatura. U dak mhux jiena ħan nimmaturak, int trid tfittex il-kelma, int trid tfittex il-mulej, int trid qattaħi ma' Kristu. Il-mument li tabbanduna l-kelma tibda tinxef. Inti ħarsu lej tarbija. Imbilli twieq, ma hawnhekk ħafna nies kellhom trabi. Inklużin, ħadna pjaċir li tidwilet it-tarbija, imma x-xogħol beda wara se twilet, mhux qabel. Orrajt il-mara għaddit naqra minn passjoni se kemm kellha tarbija, imma kemm sar xogħol iktar, once li twildu u ma jaqaf qatt. Ma jaqaf. Anke kitilqulek minn darek ukoll xi kultant tibqa' tuħsibhom xi ftit mhux iżejjed għax imbagħad jiġi mommy's boy or daddy's girl or whatever, too much. Dik mhix dipendenza ħelti xejn. Sewwa, imma li kieku jiena tfal tiegħi jikbru u għada ħajikbru fi Kristu, jiżżewġu jkollhom il-mara u tfal tagħhom jibgħu jiddependi fuqi.
Jiena ngħidilkom inkun għamil xogħol vera diżastruż li t-tifel tiegħi tellajtu jiddependi fuqi. Aħwa, fitxu l-għajnuna, imma biex tikber ta' mhux biex xi ħadd tisolvilek il-problema tiegħek. Għax il-ħsad huwa kbir. U ma nistax l-ebda Kristjan matur ma joffordja għatta 20 sija ma xi ħadd li jkun ilu 20 sena fil-mulej. Jew 10 snin fil-mulej, laqqas sena kważi. Sa sena sentej tlieta, sena jiddependi. Taf kemm min jiddependi? Kemm għandek ġuħ, kemm tixxennaq. Hawn nies li l-hom snin jgħidu li huma Kristjani u għadhom naqra ħalib jifgħuhom. U hawn nies li għadhom ikunu ġodda fi Kristu, relativament ġifieri ma tantx ikunu lilhom itaw ħajdhom Kristu, u għandhom ġuħ tal-jun. Tibda tarhom jiddiskutu l-kelma tal-Alla miegħek. L-ostrament kemm qed tikberda u kemm qed tikberdi. Thank God, thank God, hekk għandu jkun. Amen. Halleluja, tieħdu pjaċir illum jew. Amen, mela kulħadd ħajt il dak taħdejk. Ix-xanna għall-kelma tal-Alla. Tibqax tarbija bil-ħriqi u ikber u matura. Issa int li insalvat. It-tieni Korintin 4. 13. Għana ħanejdilkom jiena, illum tallimt wara kważi 17 sena nagħmel xogħol pastorali. Li minn flok meta xi ħadd jibġej li pastor għandi bżonn. U ġeneralment jekk dil persuna hija dejjem l-istess persuna, sewwa mhux qed ngħidlek xi ħadd ikun ġdid fil-mulet tgħinhom jikbru raj. Itallim billum qudiem xi bdef ngħidulhom dilhom kemm qed qattaħin fil-kelma. Jekk jgħidu li xejn, mur qattaħin fil-kelma lew mbagħad ngħinek. Il-kelma hija soluzzjoni. Jekk m'intix tqatta' ħin fil-kelma, m'intix denju ta' ħini. Mhux qed nitkellem għal ġodda li jkun xi ħadd għadu ġdid fil-mulej kif resaq. Imma hawn nies li ilhom snin fil-Kristjaneżmu u dejjem jiddependi fuq il-pastor u fuq il-leader u fuq ir-responsabbli. Le, that's not Christianity. U min iżommok hekk, mhux ħajjinek tikber. Intom djakni responsabbli dawk li tgħinu għajnuhom, pa għajnuhom. Imma għalmuhom jieklu, tibqax titmawhom intom. Għax inkella jispiċċaw jiġu handikappati spiritwalment. Għalhekk ċertu nies kontinwament iridu l xi ħadd fil-ħajja tagħhom. Codependency. Only depend upon God. Ħasasek mistoqsija. Dik kieku inti żewġek, martek, ommok, missierek, dak li jgħinek, jitlaq minn ħajtek. Kif tinbidel ħajtek? Issa sa ċertu punt, kull persuna li titlaq minn ħajti ħad inbidel xi ftit ħajti. Imma jekk inti taħseb li għax titlaq persuna minn ħajtek daqqa waħda tintlift, tiġa mitlufa. Tiġa mitlufta. Meta taqlaq missier minn ħajti li sallu miġurnata nimmisjaħ, ma tantx inbidlu f'affarijiet ħajti dajjen. Xi darba jew marti ħad titlaq minn ħajti jew jien minn ħajjitha. Kemm ħad inbidel ħajti? This is a reality. Every one of you in your life that you know will leave at one time or another. How much will your life change when they do? Because if it's going to change a lot, you are out of order. Mhux nitkellem biqżies, għax hemm ċertu nies f'ħajtek li jagħmlu effett iktar minn oħrajn. Huma klosijak iktar minn oħrajn. Imma fl-aħħar mill-aħħar, pereżempju meta nara nies jiena li huma suppost Kristjani, għax marret il-mara telqet lill-mara midda. U ħajti spiċċat. Ħajtek spiċċat. Jekk ħajtek qed tinduna li spiċċat issa, kemm kienet ilha li spiċċat? Intlaqas kellek ħajja.
Għax telaq l-raġel, għax bit l-raġel, id-dispeċini, mux saħġa sabiħa. Ma sa nafti. Ġvinti da' sekk issa da' ġammijat l ħajte. Mela qalbi inti ġesu għatma tqajt miegħu. Inti kont qed tibni ħajja fuq ħajja oħra. L-Bibja ma tantx hija xi ħaġa sabiħa, il-warnings li tagħti fuq hekk. Speak to us, Holy Spirit. L-istess bħal knisja. Jekk il-pastor, issa, jekk il-pastor jiggradwa u jmur ħdej il-mulej, il-knisja tkompli, jew il-knisja talaq il-bibien. Mela l-knisja kienet bbażata fuq il-pastor. Mhux fuq Kristu. It's tough, mhux vera. Some of you are getting refocused. Fejn fuq xiex ħajti tiddependi? Fuq il-mara, fuq il-żew raġel, fuq it-tfal, fuq il-mami, fuq il-daddi. Mux għed kellem għat-tfal żgħar dawk għadhom jiddependu fuq il-mami u d-daddi. Però anke tfal żgħar mhux f'kollox jibdu jiddependu fuq il-mami u d-daddi. Għax ukoll tiġi perverżjoni oħra hemm. Holy Spirit, speak to us. Mela, vers 14. 13, sorry. Jenettilkom tini Korintin 4. Mela, vers... Alleluja. Għatini. Kawaw minnkom tgħid li l-Ispiritu Santu qed ikellmek il-lejla. Amen. Tieni Korintin 4:13. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq hemm miktub. L-istess spiritu ta' min? Għalli qed jirreferi aħna li għandna l-istess spiritu. Da Pawli titkellem u qed jikteb ittra li għadha pedada ħassir parti mill-Bibja li saret. Lil min Pawlo lej min Pawlo beda jħares. Lej Kristu. L-istess spiritu ta' Kristu. Kif kien jopera Kristu? Għanna l-istess spiritu ta' fidi li fuq hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Dik hija l-kelma tal-fidi. Xuħut li minna li jom tant saru bravi u għadak laqqasa ta' ma mandom tikek fuq iċ-ċe. Jaħsbu li jistgħu jikkritikaw il-kelma tal-fidi. Don't be easily swayed. Halleluja. Morru fi ktib ta' Ġoswe. Ġoswe 1. Gloria li l-ek mulej. Illum ħanamlu tqarrija tal-kelma tal-la flimkien. Anzi, sorry, ħanamlu tqarrijiet ta' turrun skritturi flimkien. Ħanaqbdu l-kelma tal-la. Ħanemnuwa u ħanirrilisjawa minn fomna. U ħatara topera f'ħajtek. Għax il-kelma tal-la ma tirrotorna qatlejn Alla mingħajr ma twettaq dak li Alla jkun bata biex twettaq. Iżajja 55, vers 8-11. Ktib ta' Ġoswe, wieħed. Halleluja. Ara xejt il-mulej lil Ġoswe. Ara kux l-istess prinċipju. Ara Pawlu fejti kwota, ara Pawlu fejti ħares. Ma jidbiet għat il-ktib ta' dan il-liġi minn fommok. Mux bis minn qalbek ta' minn fommok. Kif iżomma l-kelma tal-la fuq fommi? Xid fissi? Dak li Alla qal nejdu jien. Ġesu huwa l-fulfillment ta' dak. Jien ma ngħid xejn ħlief.
Kieku f'kull kuku jina u inti ninkunu nistgħu ngħidu hekk ukoll. Jien ma ngħid xejn ħlief. Ma trix kun tafx għall il-professur le. Ma trix kun tafx għall il-bank le. Ma trix tafx kun qed jgħidu fuq il-news le. X'qal Alla fuqha? Dik jgħidli. Imma ma tafx x'inhu ma jgħidu. Eżatt, ma nafx laqgħet inkun naf. Xi trid tkun taf? X'qal Alla fuqha? Il-ktieb dan il-liġi ma jitbiegħed qatt minn fommok. Aħseb immedita fuq u lejl u nar biex taraf tagħmel kull ma hemm miktub fih. U hekk tirnexxi f'emilek. U jkollok ir-riżq hawn min jirnexxi. Hawn xi ħadd jirnexxi fil-ħajja tiegħu f'kollox. F'kollox, ta' mhux f'kull erja waħda biss, f'kollox. Xi trid tagħmel? Il-kelma ta' tiżomma f'qalbek, trid iżomma fuq fommok u timmedita fuqha. Kif xi tfisser timmedita? Jiġifieri taħseb fuqha u tistqarra timmedita. Jiġifieri letteralment dik il-kelma tfisser to matter. To matter under a soft tone of voice. To matter. Dik il-kelma wkoll tfisser bħal meta baqra tikollu l-ħaxix jew ġemel u tibda tomoda sew. Isek qed tixtar. U inti jonkelli naf jitaqbad pereżempju xi frotta. U inti dik il-frotta taf li ma tistax tikollha kollha għax pereżempju wiebsa. Imma taqbad dik il-frotta u inti tibda you sucked its juice. U għala tgħid, suck the juice of my word. Let it penetrate kull ċellola, kull għadma ġo ġismek, kull valv, kull vina. U meta tiddikjara dik il-kelma tal-Alla bil-fidi u bil-revelazzjoni taf li l-ħajja tal-Alla qed tiflowija ġo fi kull imkien. Hallelujah! Amen! Amen! ħanaqraw l-aħħar waħda, Mark. Skrittura li inti u jiena nkunu nafuha blamment, b'revelazzjoni. 11. Thank you, Lord. Ara għal Ġesu vers 20. Vers 21. Morru 22. U Ġesu iġibu għalilhom da wara li Ġesu tkellem ma' siġra. Ma' xi ħaġa ħajja. Emnu falla. Jew emnu lil Alla. Jon kella wkoll tfisser fil-Grik ħajkolkom l-istess fidi ta' Alla. Hekk tfisser dik. Ħajkolkom l-istess fidi ta' Alla dik tfisser ta'. Il-fidi ta' Alla kif taħdem? Intom kontu tafu li Alla għandu l-fidi? Bla dubju Alla m'għandu l-ebda dubju żgur. Għaw xi ħadd jaħseb Alla għandu dubju? Mela jekk m'għandux id-dubju x'għandu? U l-fidi x'inhi? Taf għaliex ħafna minnkom Alla teġdejkom? Għax ma tafux x'inhi fidi. Għax il-fidi mhux toqgħod taħseb jew tiddubita jew tittama, il-fidi once li amminta, stqarrajta, saret liġi. Il-kelma fidi tfisser convint. Kemm minnkom taħsbu li Alla convint? U Brussell mhux ħajbiddillu femtu. By dan mhux ħajbiddillu femtu lanqas żgur. Dak niprofetizza fuq u by done in Jesus' name.
emnu falla, jew emnu lill-Alla, jew kella ħajkolkom l-istess sfidi li Alla għandu. U fil-Lewt kapitlu 11, Pawlu jgħid li Alla bl-istess mod ikkrea d-dinja, emmen u qal. Isma'wa. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid, kulħadd jgħid. Lil din il-montanja, għandek xi montanja f'ħajtek jien? Ejna mlomot il-montanja problema, marda, situazzjoni, relazzjoni, oppressjoni, nuqqas ta' flus, job ġdid. Minna ixini, montanja tirrappreżenta problema lik. Ma jekk inti tgħid lil dik il-problema, mhux toqgħod titkellem mal-ħbieb il-bar jew tuħu kafe u toqgħod tgħidilhom kemm għandek problemi, hemmhekk ħadd kabbara l-montanja. Imma titkellem lil montanja, mhux toqgħod titkellem fuq il-montanja. Tkellem lil montanja. Jekk jgħidilha jekk lil dul montanja, issa montanja xi ħaġa kbira sewwa. Mhux ħaġa żgħira. Intrafa u nxteħed il-baħar, bla ma joqgħod jitħasseb jew jiddubita f'qalbu, mela ma tistax kollok dubju. Imma jemmen li dak li jgħid, jemmen li dak li jgħid, tittemmen li dak li tgħid. Temmen dak li tgħid. Temmen dak li tgħid. Temmen dak li tgħid. Temmen dak li tgħid. Li lemmen dak li tgħid ikun ser isir lek żgur. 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 Pastor, dil-problema hija tant kbira. X'qed tagħmel fuqha? Qed ngħid il-aħwa biex jitolbu għalija. Qed tkellimt mal-counselor. Dil-problema inti kmandajta tinqala minn ġo ħajtek? Le, mhux qed tagħmel, qed intur mal-muntanja. U qed ngħid qed nkejjilha kemm kbira. Għadem il-muntanja mhux vera. Anzi kibret, mhux qed niċċassa. Ħanilkom frażi bl-Ingliż u bil-Malti. What you focus upon will develop in your life. That's a powerful statement. Dak li tiffoka fuqu jiżviluppa f'ħajtek. Għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu, mhux affarijiet spiritwali biss, kull ma titlob. Fit-talb, emmen li tkun ġaqlajtu. U jingħatalkom. Kulħadd jaqbad il-karta li tajtkom. U ħan nirrilisjaw il-qawwa tal-kelma Alla, kulħadd iqum bil-wifqa. Ixel ilhom waħda fis-sala aħwa ħalli jaraw il-karta. Għandek bżonn fejqan, x'għad għandek bżonn fejqan holiday. Għandek bżonn finanzi fil-ħajja tiegħek. Għandek bżonn breakthrough. Għandek bżonn providenza. Diġà teżisti dak li għandek bżonn. Imma ħajġi rilisjat mir-realm spiritwali invisibli għar-realm naturali tangibli b'dak li tkellimna. Are we ready? Mela jgħid talba warajja minn qalbek. Illum issi qaddis. Nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Dak li jiena ħanajt minn issa stess. Ħanirrisja l-kelma tiegħek issa stess. Nemmen li l-kelma tiegħek fuq fommok u l-kelma tiegħek fuq fommi għandhom l-istess qawwa, seta, awtorità u jkollhom l-istess riżultat. Hekk tgħid il-kelma tiegħek u nemminha. Kulħadd jaqbad il-karta bibda jgħid miegħi. Niddikjara li Ġesu u li bentalla l-ħaj u s-sit u s-salvatur tiegħi u biss il-blata tiegħi jien maħfur minn nubieti kollha
permezz tad-dem prezzjuż ta' Sidi Ġesu Kristu. Permezz tiegħu jien itnaddaft u ġejt imqaddes. Halleluja. Fuq is-sisien tal-ġustizzja jien stabbilit. U jiena ġustifikat quddiem Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidi. Amen. Mela dawk għandkom l-iskrituri u morru fiċċhom u meditawhom. Issa Alla fija. Jiena niflaħ għal kollox permezz ta' Ġesu Kristu li saħħaħni. U xejn mhuwa impossibbli għalija. Għax il-fidi u l-konfidenza tiegħi qegħdin fih. Xejn mu impossibbli għalija għax jien nemmen dak li jgħid Alla. U naf li Alla qatt ma jfalli għax hu fidil. Jiena imwilet minn Alla u għalhekk jiena mimli bl-istess fidi ta' Kristu. Jiena tifel jew tifla Alla, jien tifel ovvjament, żgur mhux tifla. Halleluja. Jiena tifel Alla li hu il-maħbub li huwa mħabba u għalhekk jiena wkoll mimli bil-mħabba Alla għax hu jgħix ġewwa fija. Kull ħaġa li nitlob jien nirċievi għax nemmen u nimxi bil-fidi. It-talb tiegħi fih qawwa tremenda, dinamika fix-xogħol li jagħmel ħafna affarijiet possibbli. Il-qawwa qiegħda taħdem issa stess, qiegħda taħdem għalija u ġo fija issa stess. Alleluja. Glorja l-mulej. Mela, jiena fa'Alla, jiena it-tempju tal-Ispiritu Santu u l-Ispiritu tal-Alla jgħix ġo fija. Għalhekk jien nigglorifika lill-Alla f'ġismi. L-istess Spiritu tal-Alla li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jgħix ġo fija. Il-qawwa tal-qawmin mill-imwiet li qajjem lil Kristu mill-imwiet tgħix ġewwa fija u tagħtini ħajja ġdida. Ġo fih kienet il-ħajja u l-ħajja tat id-dawl lil bnedmin. Dik il-ħajja qiegħda ġewwa fija. Halleluja. Iż-żewè, il-ħajja tal-Alla qiegħda ġewwa fija, dik il-ħajja hija d-dawl, hija l-iżvilupp tiegħi, qiegħda tiżviluppali l-ispirtu tiegħi, qiegħda tiżviluppali il-mentalità tiegħi. Għandi lill-Alla ġewwa fija. Għandi l-erf tal-Alla ġewwa fija. Għandi l-ħajja żewè tal-Alla ġewwa fija, il-ħajja tal-Ispiritu ta' Alla tiddominani jien niddikjara li f'qalbi llum ngħix fid-dawl tal-ħajja, il-ħajja ta' Alla. Grazzi mulej. Jiena l-imfejjaq fi Kristu. Amen, għal dak kollha li għandkom bżonn fejqan. Ara xi tgħid l-Iskrittura. Il-liġi tal-Ispirtu tal-ħajja ta' Ġesu Kristu ħelsitni mill-liġi tad-dnub, mewt, mart u faqar. Għalhekk il-mart ma jistax imisni u m'għandu l-ebda dritt jew seta' fuqi għax kull marda tiġi mkissra bil-ħajja u bil-qawwa tal-Alla li qiegħda tgħix ġo fija. Għalhekk niddikjara li d-demm u mal-joints kollha ta' ġismi stess issa. Bħal kull liġi oħra, din il-liġi tal-Ispiritu taħdem dejjem. Ġesu ġar fuqu il-mart kollu tiegħi u permezz tal-ġrieħi tiegħu jiena kont imfejjaq. Jiena nissottometti ruħi u noqgħod għar-rida tal-Alla u nirreżisti kull attakk tal-għadu, ix-xitan u ikollu jaħrab bil-fors minni permezz tal-qawwa u l-awtorità li Ġesu Kristu investa fija. Nirringrazzjak mulej li jakboru dak li hemm ġo fija minn dak li hemm fid-dinja. Jiena noħroġ rebbieħ dejjem fuq ix-xitan bil-fidi tiegħi li għandi fi Kristu. Jiena ħafna u ħafna ikbar minn ġewwa milli jiena minn barra u jiena kapaċi neleb l-affarijiet kollha li jiġu kontra tiegħi bis-saħħa ta' Ġesu Kristu li tali l-nifsu għalija. Halleluja, amen. Fi Kristu xejn ma jonqosni. Amen. Grazzi mulej tal-li int ir-raj tiegħi
U għalhekk f'ħajti xejn ma jonqosni għax int kollox tipprovdili skont il-għana tal-glorja tiegħek fi Kristu Ġesu. Jien maħlul mis-saħħta tal-mart, tal-faqar u tal-iskarzezza. Għax Ġesu ħad li dik is-saħħta f'meta kien fuq is-salib. Ħalli jiena ngħix ħajja b'saħħti imbirek u anke nkun ta' barka jien b'saħħti permezz tal-qawwa tal-Alla. Lil-mulej, amen, ta'alla l-mulej. Huwa s-saħħa tiegħi u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min irrid nibża. Il-mulej id-difensur ta' ħajti u d-dimminandi nitwerwer. Jekk Alla jaqbes għalija xejn minn tal-għadu mu se jirnexxi kontra tiegħi, halleluja, kontrija. Grazzi mulej, mela. Il-feħ tal-mulej, Alla u s-saħħa u l-qawwa tiegħi, Alla ma tani spiritu ta' biża u timidità, imma u tani spiritu ta' mħabba, qawwa u disċiplina. Li mħabba tal-Alla sawret ġewwa fija permezz tal-Ispiritu Santu ġewwa qalbi u l-ebda spiritu ta' biża jew ansjetà ma jista' jaħkimni f'isem Kristu. L-aħħar ħaġa. Min glorja għal glorja. Fi Kristu jien ir-ras u mhux id-demb. Jien għatil għal fuq fil-ħajja u mhux nieżel l-isfel. Jiena rebbieħ u mhux vittma. U minn issa qiegħed nirrenja u nsalta f'dil ħajja permezz ta' Ġesu Kristu. Il-mulej skużani, orajt, permezz ta' Ġesu Kristu l-mulej. Jiena għandi moħħ Kristu Ġesu u ħsibijieti jiġu mġedda kuljum bil-kelma ta' Alla. Jiena għandi memorja tajba u imbirka. Jiena nqiegħed idi fuq il-morda u dawni fiqu. L-om jaraw, it-torox jisimgħu u t-sopop jimxu u dawk li huma oppressati mix-xitan jiġu meħlusa. Mulej, għamilni persuna li nimxi wara qalbek, ħallina naqdik u nħobbok fil-ġranet kollha ta' ħajti. Bħalma intajtni l-aħjar li kellek l-libnek, ejni biex jien natik l-aħjar fil-ħajja. Għalek, għallimni nħobb il-kelma tijak, il-verità u s-sewa iktar u iktar. U għallimni nħobb lil-mitlufin u lil-poplu tijak kif tħobbhom int. Għallimni nħares lejn il-midneb bl-istess ħarsa li tħares lejhom int Ġesu. Ejni u Alla Aziz, niftakar li biex kull ħaġa li namilha għal glorja tiegħek biss. Amen. Halleluja, glorja għal mulej. Amen. Grazzi mulej. Is-saqba la dik. Għamel homework. Muraqra qudiem, page 1. Mbagħad aħra page 2. U ddikjara kuljum fuq ħajtek. Kien hemm waħda mara li kellha kankru. U kontajta din il-karta. Qed tila rridek tgħid din 3 darbiet kuljum bil-fidi. Minħabba dak li qobdit dak li qed tilha fiqet. Min kankru li kienet joqtolha. Fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 4 versu 22 tgħidlek li l-kelma tal-Alla hija mediċina għal ruħek, għal ġismek u għal għadmek. Aħwa, rajna skritturi fejn il-kelma ma taffetwakx biss spiritualment, imma letteralment taffetwak, tfejqek, teħilsek u tirasmarwak u kol tras fil-ġissem u kol. Amen, daqsek ja, għawija il-kelma ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejjan umu bil-bif, amen. ħattu pjaċi? Amen. Grazzi mulej. Missi għaddis jgħan nitolbu fl-imkien, missi għaddis. Baqalna bis li ringrazzjawk minn qalbna. Tal-laħam tan prezzjuż l-lum inti offrejtilna. Għamel mulej li din il-lezzjoni, li din il-kelma, issir revelazzjoni u ħajja dejjem iktar fil-ħajja tagħna billum il-qoddim permezz ta' Kristu Sidna u għall-glorja tiegħek missir. Amen. YouTube, Facebook,
narawkom u televizjoni, narawkom il-messaġġ li jmiss, morru meditaw dan il-messaġġ, immeditawhom. U fitxu l-iskritturi, immeditaw dawk l-iskritturi, kien hemm bost iktar istajt intikom. Imma dawk li tajtkom kienu diġà biżejjed. Narawkom is-sibt li ġej fis